Għadu ma nstabx ir-raġel li għaddejja tfittxija għalih brabta mal-mewġa ta' vandaliżmu li kien hemm fil-Belt Valletta fl-aħħar jiem. Minkejja l-appell tal-pulizija u minkejja li għaddejja tfittxija intensiva għalih, ir-raġel li jidher sew f'dawn il-filmati għadu ma nstabx. Diversi ħaddiema tnejn filgħodu sebħu f'bosta toroq fil-Belt Valletta biex ineħħu l-fuq minn 40 qatt vandalu li saru. Dawn il-graffitti kienu kollha kitba b'lingwa suspettata li hija Ġappuniża u saru mill-istess persuna. Ir-raġel hu maħsub li huwa barrani. Dawn il-graffitti jidher li huma parti minn tendenza li qed issir minn diversi individwi madwar l-Ewropa f'diversi bliet. Madankollu mhux magħruf x'kien l-iskop u jekk kienx hemm xi messaġġ speċifiku warahom. L-vandalu sar fuq diversi bibien antiki, ħitan u proprjetà oħra fil-belt bejn il-lejl tal-ġimgħa u s-sibt tal-ġimgħa l-oħra. F'dan l-att ta' vandaliżmu kienu diversi residenzi imma wkoll postijiet storiċi u turistiċi li ġarbu l-ħsara. Fil-filmati ir-raġel der jitla' jaħdejn ħajt, bħalli kieku jistenna li ħadd ma jarah u wara ftit sekondi kiteb fuq l-istess ħajt. Il-persuna li għamlet il-graffitti inqabdet fuq kameras tas-sigurtà li kien hemm fi triq minnhom. Iżda s'issa jidher li qatt ma saru l-ebda arresti rigward dan il-każ. Il-filmati kollha ttieħdu għand il-pulizija li min-naħa tagħha għaddejja b'ħidma biex tidentifika lil dan ir-raġel.